L-erba' filgħaxija l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi kompla jiddiskuti x-xiri taż-żejt mill-Ene Malta u din id-darba spikkat l-attitudni ta' Tonio Fenek li saħansitra għeddet li ma jidhirx iktar quddiem il-Kumitat Parlamentari. Xejn f'pożizzjoni twiġiba din id-domanda? Jien se nirrispondi dak li nħoss li għandi nirrispondi. L-ewwel nett jiena ġa. Fl-aħjar taf. Fl-aħjar abilità tiegħek. Eżatt, preċiż. Mela, l-ewwel nett, issa Owen id-domanda milta smajtek. Issa jien se nirrispondik. Permetti, mhux se ntellef, jiena nixtieq figuri. Mhux sa figura x'm'għandix figura li ġenerali. U mhux se nerġa' niġi iktar. Tonio Fenek spiċċa attakka personalment lill-Ministru Konrad Mizzi anke jekk dan ma kellux jaqsam xejn fil-każ ta' korruzzjoni fix-xiri taż-żejt u lanqas kien fil-Parlament fi żmien li analizza l-Awditur Ġenerali. Kieku ma ġarax hekk, kieku il-Ministru Konrad Mizzi laqas Ministru madu imur ifittex il-mara tiegħu kieku iċ-Ċina. Tonio Fenek li fl-modi deskriva r-roħs fil-kontijiet tal-enerġija bħala Alice in Wonderland sostna li l-kontijiet kellhom jorħsu iktar. Is-suspett tiegħi mhux 25% l-kontijiet kellhom jorħsu ma kellhom jorħsu iktar. Wara Tonio Fenek xedet ukoll Ines Farrugia, Martrej Farrugia li jiġi George Farrugia. Ikkonfermat li għamlet l-arloġġ li ngħata bħala rigali lil Tonio Fenek. Ines Farrugia kienet tħallset 500 lira Maltin tal-arloġġ mill-kumpanija Powerplan li kien imexxiha George Farrugia. Għalfej ħalsitek power plan lilek, di ma nistax nifhem, ġifieri inti qedtilna li l-sinjur ir-raġel tiegħek għallek morru nagħtu arloġġ lill-Onorevoli Tonio Fenek. Kif daħlet il-kumpanija Power Plan fix-xena? Ma nafx jiena ġabri l-flus u ħadtu. Is-Sinjura Farrugia kontradixxiet dak li kien qal Tonio Fenek quddiem l-istess kumitat meta kien iddikjara li l-arloġġ ingħata bħala rigal lill-mara tiegħu. Preċiżament, l-arloġġ preċiżament. Lil min ingħata x'da mar bih ir-raġel tiegħek u George Farrugia. Fiżikament nafu illi ngħata lill-Onorevoli Tonio Fenek. Però dal-imbierek arloġġ għal min kien bi preċiż? Mhux għal Tonio.